ma il-frott li jagħtu huwa enormi u sabiħ u li jifjorixxi f'affarijiet imprezzabbli. Il-hospice hija familja, dan kien kliem Grazzjana Hili, bint Marija Ksisa li sfortunatament tilfet ħajjitha sena ilu wara li tilfet il-battalja tagħha tal-kanċer f'sidira. Fis-sfond tal-maratona ġbir ta' fondi annwali tagħha bl-isem L-Aħħar Pass, Hospice Malta tkellmu ma' Grazzjana u Joseph, ir-raġel ta' Marija li tenna kemm Marija kienet mara kuraġġuża u ma taqta' qalb qatt. Avolja triq mhux dejjem kienet wartu żgħar. Xrid ġranet qabel, apparti l-breast cancer, ħarġi l-ħruq ta' Sant'Antin. U bil-biża li missa morru t-tix tat-tifel. U ġiet it-tix tat-tifel miġuha mawġa ganċ u titħak u ħarġet tisfem mat-tfal. Kella kuraġġ kbir. Huma spjegaw kif Marija u l-familja tagħha sabu l-għajnuna tal-hospice mill-bidunet. Fil-fatt skedata għal ħadd 7 ta' Lulju 2024 mill-11 ta' filgħodu sal-11 ta' filgħaxija, it-teleton ta' din is-sena għandha lan li tiġbor lotjiet mill-pubbliku biex jitlestew l-aħħar stadji tal-kumpless St. Michael bl-inawgurazzjoni mistennija f'Settembru tal-2024. It-teleton L-Aħħar Pass se tixxandar live għal 12-il siegħa direttament minn St. Michael Hospice f'Santa Venera. St. Michael Hospice l-ewwel kumpless ta' kura paljattiva f'Malta jirrappreżenta pass trasformattiv fl-impenn ta' 34 sena ta' Hospice Malta għal kura holistika. Il-kumpless se joffri faċilitajiet kruċjali għal inpatient u servizzi estiżi u bekk jiżgura appoġġ komprensiv għal pazjenti u l-familji tagħhom li qed jiffaċċjaw mart li jillimita l-ħajja. Nasib dak huwa l-motto tal-hospice li ma jaqtaw qalbhom qatt u jibqgħu għaddejjin sal-aħħar biex żgur jgħinu kemm dak li jkun. Kieku jistgħu jituħ l-ilma jisfen. Bħalma sibnihom aħna. M'hemmx kelma, hija il-hospice hija familja.